baxur wara li t-rediet fit reforma fil-trasport publiku innu għasta ta' pjenar ikompli joħroċ fil-beraħ. Matul il-jum ta' t-nejn tipikament xitwi il-passiġira kellum jistennew il karozzi tal-linja fil-venda l-antika madwar il-funtana ta' Tritoni, għal trapp, tajn u nġeni u bla post fej jistkennu l darba li intużat il-venda ta' madwar il-fontana ta' Tritoni fl flullu li għadda lejlet li daħal fissiħ il-servizz iġdi ta' trasport publiku. Mitnej fil-ħodu irġajna l-ura għal-servizz l-antik buħut minn karozzi tal linja m'ġdijt jużaw il-venda ta' madwar il-fontana. Situazzjoni differenti mill weda li jammel il ministru Wostingat fit-tnejn tal lulju waqt il-ċerimonja ta' t il-swit ma' 80,000 euro. Naħseb li għedin il estetiku il fuq l-arba tal-belt noplitana mandux ikunem garax kaotiku u peripolus kif kena spazju urban miftuħ il-li jistidnek tritħol fil-belt mera fil-juza L-użu meġdid ta' zona ħdejn il-fontana beda jisir għalix il-venda ġdida miex id-disinjata biex tesaktar karozzi tal-linja. Minħabba l-ħames bidla fil-rotot li se fil-seħ il-ġemad diħla se tintuza il vendal antika sa transport Malta tlesti il-terminal. Kif ikkonferma l-uffiċjal tal-arriva Thomas Dimek waqt program fuq l-RTK se jkun hemm xi basis sakemm jitlestew dawn il-base, il, il, il kun tempri bus stops, xi ħaġa għal zmin li meta tħafna sakemm l-awtorità tlesti terminal u d-dihlinna. Il-poplu Malti ħallas 40.000 euro għal konsulenzi dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku, inkluż għar-rotod ġodda li l-uffiċjal tal arriva jisajieħ uħut minnhom bħala mhux fijabli. Il-mod kif ġi d-dizinjati rotot, et juri li ċertu rotot mumiex via blif dak il ħina l-lokata li jom. Ġifiri kienem xedjuls illi daw xedjuls ma kienu tajbin. U għarreġa għamela ċara illi ma kienieċ l-arriva illi id-dizinjat il-rotot. Arriva ma t-dizinjax rotot. Nar il-ġemal parlament se kunet jivvota dwar mozzjoni tal-oppozizjoni illi titlo par responsabilita politika dwar l-effetti negativi illi ħalit il-reforma fu l-konsumaturi Maltin. Mistoqsijiet l ġurnal Malta Today bat lil uffiċju tal-Prim Ministru waslu lill kommissarju tal-Pulizija biex jibda jinvestiga wieħed mid-Deputati Nazzjonalisti fuq akkużi ta' korruzzjoni. Sa issa du mhux magħruf isem dan id-Deputat Nazzjonalista li huwa wkoll assistent parlamentari. Feħdan il-grupp parlamentari tal-Gvern hemm kollox tmien assistenti parlamentari li wieħed minnhom qed ikun investigat. Il-deputati nazjonalisti li jtiservu t assistenti parlamentari huma Fredrik Azzopardi, Xarlo Bonnici, Robert Arrigo, Franco De Bono, Beppe Fenegadami, Peter Mikallef, Filip Mifsud u Stephen Spiteri. Min dawn wieħed minn nomet ikun investigat brabta ma' font li allegatament kienet jintuża biex jixtri l players. L-istess ġurnal li rapporta din l-aħbar għalli Lorenz Gonzi ma talabx deputat nazjonalista n-kwistjoni biex jisma' l-verżjoni tijaw. Il-Malta Today għalet li għamlet kuntat ma dan id deputat parlamentari u ċaħat l-akkużi kontra tiegħu. Dan id deputat parlamentari għal li menet jammel dawn l-akkużi et jiprova jħammeċ il-reputazzjoni tijaw. Riċerka li saret miċ ċentru għall-istudju tal-familja għal konkludiet li l-adolosċenti maltin għandhom fiduċja baxxa fil-ġenituri taħħom meta mqabla ma' adolosċenti -ad ferbajn pajisiħor. Nofs it tfal maltin talbu għal aktar himma mal ġenituri fil waqt l-ġenituri l-mentaw li, li minħabba l-pizijiet finanzjari qed kollom jahdmu aktar. Fattur li mux qed li l għal familja. Min 40 pajiz differenti l-adolosċenti maltin ta' kuleta u um malan astfal li għandhom relazzjoni tajba ma' missirum. L-sarriċ sap li f'koppi separati l-om tħossa aktar mill-missir ir responsabiltajiet finanzjari. Baffet mill-lum serġi l-prezz ta' dizil. Il-bira l animalta ħabret li diżil se fil prezz bċenteżmu fuq xar li għadda u mill jibda jiswa euro 32 ċenteżmu l-litru. Mill-lum l-petrol se fil prezz bċenteżmu. l animalta għalet li mussejkunem tibdil fil prezz tal-petrol għan ledid. Intant il-deputat meċċej laburista Anġlu Farrugia i kvota li ġenerali għall-enerġija tal-Unjoni Ewropea li konferma li Malta ndalu għala prezziet tal-fjuwil fost il-pajizi membri kolla. Anġlu Faruġa temjajt li dawn il-fatturi jik konfermaw kif lafsa fuq il-familji u n-negozji ettenħass aktar. Malta l-uniku pajis Ewropew li għada ma ratifikaċu wisqan as-implementat il-konvenzjoni kontra doping fl-sports. F'pajiz naftitu ma l-sportivi li għatiju testi b regolari għal-sustanzi proibiti fl prattikar tal-sport. I raġuni għu lenija jgħanu għasta finanzi. Testijiet f'Malta fost sportivi f'tit li xejn nsiru kif konfermat f'artiklu li der fil-periodiku malti tal-medicina miktub mill-esperti ġenit mifsud Lucien Attart u David Attart. Il-futbol huwa l-uniku sport f'Malta li għandu program ta' anti-doping skont ir-regoli tal-FIFA u l-UEFA.